Se nitkellmu dwar l-applikazzjonijiet għas-sitt edizzjoni tal-programm Taħżiż. Propju magħna għandna lil Kit Azzopardi li huwa l-koordinatur ta' Taħżiż, għallim kif ukoll ex-President tal-Għaqda tal-Malti fl-Università ta' Malta. Lodwa tajba, Kit, kif inti? Antiħor Antonella, mhux ħażin għadu daqsxejn kmieni. Għalija xi mdorri. Jikot nagħmel survey ta' min hum iktar kmieni miż-żondu dejjem inżaqsija. Jiena fost dawk li huma daqsxejn iktar tard. Imma aktar ma tkun kmieni aktar ikollok enerġija ta' matul il-ġurnata. Għadni mhux konvint imma. Prova, tagħmel bħali jekk tqum ħafna kuljum kmieni. Intant, ħanaddu għal dan is-suġġett illi din hija opportunità għal dawk illi kif semmejt li tajjeb inti meta għandna din nitkellmu, żgħażagħ illi jikdbu ma forsi jew jaħsbu li mhux tajbin biżejjed jew u forsi qed nitkellmu dwar dan il-programm fiex jinkludi x'fih eżattament. Ħafna drabi meta nitkellmu fuq kittieba l-ewwel ħaġa li jiġuna f'moħħna huma irġiel xjuħ li m'għadhomx magħna. Però fil-verità iktar ma tagħmilha ma' żgħażagħ aktar tirrealizza li l-bżonn li jesprimu ruħhom hemmhekk qiegħed. U hemm ħafna żgħażagħ li għalkemm jistħu juru, fil-verità jikdbu. Jikdbu forsi ma jurux daqshekk. U Taħżiż huwa programm huwa kors li issa dieħel fis-sitt sena tiegħu illi jagħti l-opportunità li jħarreġ liż-żgħażagħ. M'hemmx għalfejn ikunu esperti tal-Malti lanqas xejn għax aħna nifukaw fuq il-kitba kreattiva. L-iżbalji tal-ispelling u hekk dawk nieħdu ħsiebhom aħna eventwalment meta niġu għall-pubblikazzjoni. Ġifieri dak li jkun jaf ma jkollux daqshekk esperjenza fil-kitba, ma jkollu l-ħajra sabiex jipprova jikteb da xejn b'mod kreattiv u jkun jista' japplika għal dan il-kors. Magħna ġibtilna wkoll materjal anke ta' edizzjonijiet oħra ta' qabel illi dak li jkun meta inti ħatajħana nagħmel xi ħaġa ġdida għaliex il-kitba hija xi ħaġa wkoll illi kultant tkun bil-qiegħda u jiġuk f'moħħok meta ngħidu l-kitba tista' tkun poeżija, tista' tkun messaġġ, tista' tkun ittra, tista' tkun ktieb, jista' jkun xi ħaġa ċinema jew min jaf tant hemm il-mod ta' kif tikteb u toħroġ l-espressjoni tiegħek, id-deskrizzjoni. Infatti Taħżiż huwa miftuħ għal ġeneri differenti. Kellna min jikteb proza, stejjer osra, novelli, kellna min jikteb poeżiji, kellna min jikteb scripts ukoll, anke min jikteb forma djarjistika, fil-format ta' djarju. U dan huwa rifless fil-pubblikazzjoni tal-liġi li kellna minn sena l-oħra. Per eżempju, din hija l-ewwel pubblikazzjoni tagħna, kienet fil-format ta' ktejjeb konvenzjonali, ktejjeb kif aħna mdorrin bih. Però minn sena l sena ġieli bidilna l-format. U l-idea hi li aħna nisfidaw kemm jista' jkun l-idea ta' x'inhu ktieb. Drabi oħra kellna speċi ta' filmati. Forsi naraw aktar mill-viċin ukoll. Drabi oħra kellna wkoll filmati u gazzetta, darba minnhom kellna anki notebook fej il-qarrejja setgħu anke jiktbu huma wkoll fuqu. Ħanaraw daqsxejn ieħor Kit ukoll l-ewwel wieħed hija mela le. Tinduna anke minn donna edizzjoni għall-oħra jkun hemm id-differenza x'dejjem mal-esperjenza dejjem tajt darbohra nżidu. Nippruvaw kemm jista' jkun, eżatt, inbidlu l-format. Ġilja minna postcards, dis-sena minna wkoll posters kbar bil-kitbiet tal-awturi. L-idea hi li nisfidaw xi ġifieri pubblikazzjoni, għax ħafna drabi naħsbu fi ktieb ta' daqs normali li jinfetaħ b'mod normali, però aħna nippruvaw inwessaw l-idea ta' pubblikazzjoni. Pubblikazzjoni fl-aħħar mill-aħħar hija xi ħaġa għall-pubbliku, għalhekk ngħidu pubblikazzjoni u tista' tkun forma ta' postcards, tista' tkun forma ta' ktieb, tista' tkun f'diversi forum differenti. X'għat illi hawnhekk nitkellmu dwar bħala età dan il-programm iħarreġ żgħażagħ għattuli bejn is-16 u 35 sena, ġifieri hawn toħroġ il-kreattività, ġik naqdu da kollu, toħroġ il-kreattività fil-kitba. Issa l-applikazzjonijiet għandhom sas-7 ta' Mejju, ġifieri qegħdin nitkellmu aħna din il-ġimgħa kważi. Huwa miftuħ għal żgħażagħ ta' madwar 16 minn 16 sa 35 sena bej wieħed u ieħor għax persi li dan huwa ta' opportunità żgħażagħ min ikun qrib dawk l-etajiet. Nistgħu sena x'tgħidilna. Iva, u nfassal fuq il-programm huwa mfassal fuq ċiklu ta' sena, ikun hemm qisu 6 laqat li jsiru darba fix-xahar bej wieħed u ieħor. Mbagħad fl-aħħar ikollna livin sabiex il-kitbiet li l-parteċipanti jkunu ħadmu fuqhom nirfinawhom tul jumejn tlieta.
Imbagħad ikun hemm ċertu żmien li jkun għall-edituri sabiex jaħdmu fuq il-kitbiet tal-parteċipanti, sabiex jintażlu l-aħjar kitbiet tagħhom, jirfinawhom u mbagħad imur għall-istampar. Ġifieri l-impennu ta' ftit seminars ta' xi 6 sessjonijiet u living. U dan huwa kollu b'xejn, grazzi għall-Aġenzija Żgħażagħ. Għandna xi ftit ritratti li xtaqt li wkoll nuru lill-telespettaturi tagħna illi battulna intkom ukoll. Għaliex hawnhekk ħriġtuli wkoll li taħżiż huwa programm ta' empowerment tal-Aġenzija Żgħażagħ b'kollaborazzjoni kollha tal-Malti fl-Università. Ġifieri hawnhekk hawn ħatoħroġ l-esperjenza għal dawk anke illi ġa għaddew minna din l-esperjenza, ġivi dak li jkun. Ħajkollok min li forsi hawnhekk qegħdin naraw uħud mir-ritratti. Dan ir-ritratt partikolari meħud Studio Solipsis li ħdimna ħafna magħhom. Kienu wieħed mis-seminars li f'da seminar partikolari ħdimna fuq il-qari fil-pubbliku. Mela taħżiż ma jagħtix biss taħriġ fil-kitba kreattiva, ma anke fil-mod ta' kif għandek taqra quddiem udjenza. Infatti raj diversi parteċipanti li minn parteċipanti mistħin, eventualment taw spiċċaw kapaċi jitkellmu quddiem il-pubbliku. Minħabba li bħala kors ta' empowerment jagħtik anke daw il-ħiliet. F'dan ir-ritratt qed naraw il-grupp tal-aħħar parteċipanti li kellna 10 parteċipanti illi daw kollha ħadu taħriġ permezz ta' taħżiż. Semmejturi wkoll illi dak li jkun jistgħu jibagħtu lill-aġenzija.żgħażagħ.gov.mt l-applikanti għandhom jibatu id-dettalji personali tagħhom, però imbagħad hemm oħrajn li jridu jiktbu wkoll interessi oħra minn barra l-kitba, ittra ta' introduzzjoni u motivazzjoni. Il-kurrikulum tagħhom ukoll storja qasira ta' 150 kelma, il-fotokopja tal-karta tal-identità kemm quddiem kif ukoll wara u poeżija jew storja qasira miktuba riċentament. Issa hawnhekk jidħol imbagħad l-għażla finali tal-partiċipanti se tkun fid-diskrezzjoni tal-bord li jevalwa x'tgħidli dwar dan. Kien hemm grupp ta' evalwaturi minna l-koordinaturi li nieħdu ħsieb naraw li hemm kollox postu fl-applikazzjoni. Kif qed inti nitolbu xi affarijiet bħal fotokopja tal-karta tal-identità, kif ukoll samples, eżempji ta' kitbiet kreattivi li dak li jkun diġà għandu sabiex aħna nkunu nafu fiex l-iktar li nistgħu ngħinuh. Dan it-tarif kollu jinsab anke fuq is-sit tal-Aġenzija Żgħażagħ, kif ukoll fuq is-siti soċjali kemm tal-Għaqda tal-Malti kif ukoll tal-Aġenzija Żgħażagħ. Kull min ikollu xi diffikultà jista' jsaqsina u aħna nippruvaw ngħinu kemm nistgħu. Ekku, mill-esperjenza tiegħek għaliex jiena wkoll meta bdejt naqra dwarek kid fis-sens li l-koordinatur ta' taħżiż anke għallim kif ukoll ex-President tal-Għaqda tal-Malti. L-esperjenzi jekk għadek żgħir, għadek żagħżugħ ukoll u jiena nieħu biex ħafna meta fil-programmi konna żgħażagħ bħalek, forsi ħafna drabi nisimgħu anke ċertu aħbarijiet oħra, però ħafna żgħażagħ li qed jagħmlu ġid qed jieħdu id-dinja wkoll tal-istudju tagħhom bis-serjetà. X'tgħidli dwar il-karriera tiegħek? Infatti l-attivizmu fost l-studenti, speċjalment tal-Malti, jgħat għalkemm mhux dejjem b'ħafna storbju, però ssib ħafna studenti li jgħinu u jaħdmu favur il-Malti. Nara l-istess ħaġa anke fost studenti li nagħlem, nara xi kultant anke jgħinu naqra l-komplimenti, nara ċerta kreattività li mhux dejjem tistennija. Jiġifieri l-imħabba l-Malti hemm beda, l-kreattività hemm beda. Xi kultant kull ma jkun jonqos huwa dik il-ftit għajnuna, dik il-ftit imbuttatura sabiex dak li jkun mal-ewwel li jkollok studenti li donnom jinqalaw aktar minn oħrajn il-mod ta' kif jesprimu fil-kitba ta' mbagħad eventwalment issir taf li huma studenti li jaqraw ħafna. Okej, jiġi tindunaw mal-ewwel. Ma dak fuq livell ta' sekondarja, fil-każ tal-Għaqda tal-Malti mbagħad ovvjament huwa iktar diffiċli tinduna min jikteb għax f'dak il-każ issir taf permezz ta' sottomissjonijiet min jikteb u min ma jiktebx. U programmi bħal taħżiż u opportunitajiet oħra tal-Għaqda tal-Malti bħal Leħen il-Malti li hija r-rivista tal-Għaqda huma opportunità għal dawk li jiktbu imma s-soltu ma jkunux jafu fejn jistgħu jissottomettu l-kitbiet tagħhom. Ekku. Jiena nixtieq baqgħna ftit momenti flimkien għaliex tiskanta kemm jgħaddi malajr il-ħin, forsi dak li jkun qed jisma'na nitkellmu u jkun nixtieq aktar min illi forsi jibqa' jsaqsi ħafna dwar il-kors, ġifieri
għatli li hemm sena, però hemm diversi sessjonijiet meta aħna qed nitkellmu fuq il-kidba, diversi forum ta' kidba, però anke l-allima li se jkunu qegħdin ikunu mal-istudenti ġifieri waqt li għaddejjin matul is-sena x'ikun qed jiġri eżattament il-kors fiex jikkonsisti. Aħna waqt is-sessjonijiet ġieli nistiednu anke awturi minn barra l-grupp tal-koordinazzjoni, ġifieri il-koordinaturi li jagħtu t-taħriġ huma wkoll, imma barra minn hekk nistiednu awturi stabiliti Maltin sabiex ikellmu l-parteċipanti. U ġieli nistiednu anke artisti oħra li m'għandhomx jasmu direttament mal-kidba, imma li jistgħu jagħtu ċerti insights li tintrabat mal-kreattività. Per eżempju, awturi viżivi jew nies li jaħdmu fil-films. Sabiex ikun jistgħu jagħtu ċerti insights dwar kif tibni storja, kif tibni karattru, għax hawn aspetti mhumiex biss affarijiet tal-kidba kreattiva, imma ssibhom anke fuq osma oħra, pereżempju fil-kidba għat-teatru. Jekk inti ħadd tikteb għat-teatru trid tibni karattru, l-istess jekk ħadd tikteb storja. Ġifieri waqt dawn is-sessjonijiet nistiednu diversi kittieba u artisti sabiex ikellmu l-parteċipanti u barra minn hekk ukoll hemm anke taħriġ min-naħa tagħna l-koordinaturi. Anke fil-qari għall-pubbliku, fil-mod ta' kif għandek taqra għall-pubbliku. Ovvjament jekk ikun hemm min ma jkunx jista' jagħmel commitment li jiġi għall-laqgħat kollha xorta nħeġġuh ikellimna għax fejn dak li jkun minħabba raġunijiet personali jew xogħol jew safar u hekk ikollu jitlef xi darba jew dartejn minnhom, aħna naraw x'nagħmlu min-naħa tagħna ngħinuh sabiex jirkupra dak li jkun tilef. Mela ħanfakruhom milli l-applikazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sa nhar it-tnejn 7 ta' Mejju jekk intkom qegħdin issegwu forsi tafu ħbieb tagħkom jew xi ħadd fil-familja jew it-tfal tagħkom bħalissa forsi mhumiex qed isegwuna dan il-programm ikun hemm ir-repetizzjoni tiegħu għal ħin tad-disa fuq TVM2 per ikun on demand ukoll jagħmel 7 ijiem ġi tistgħu tidħlu fis-sit elettroniku tagħna tmorru fuq l-on demand tfittxu l-programm taraw id-data u tkunu tistgħu tieħdu l-informazzjoni kollha. Aħna nfakrukom ukoll li tistgħu anke tibatu l-informazzjoni aġenzija.zazahed.gov.mt. Minn hawnhekk nagħlqu din il-diskussjoni ħalli minn hawn ftit ieħor ningħaqdu flimkien ma' Ruth Castillo għal darba oħra biex ukoll inkunu nistgħu nsiru nafu dwar x'qed jgħidu il-gazzetti lokali fl-ewwel paġna.